Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ikkonferma li gideb meta qal li kien ippubblika l-kontijiet finanzjarji u r-rapport tad-donazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista skont kif titlob il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, filwaqt li ma kienx hemm dubju li Grech gideb għax il-kontijiet finanzjarji u r-rapport tad-donazzjonijiet tal-aħħar sentejn, jiġifieri dawk tal-2021 u tal-2022 tal-Partit Nazzjonalista ma ssibhomx ippubblikati fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali, issa Bernard Grech innifsu kien kostrett jammetti li gideb. Issa biddel id-diska u qal li għadhom se jiġu pubblikati. Fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin se nkunu wkoll iva qegħdin nippreżentaw l-istess accounts. Sa ftit tal-ġimgħat bissilu l-kap tal-Oppożizzjoni kien qal li dak li issa tgħid li se jippubblika kien diġà ppubblikat. Trasparenzi, ma inti tgħid ħafna fuq it-trasparenza. Ġew pubblikati Tal-2020 ukoll. Ara daqsxejn għadek kif kien hemm rapport. Rapporti mill-Gazzetta tal-Ħadd, partikolarment it-Times u l-Lum, komplew jikxfu kif il-Partit Nazzjonalista għadu ma pubblikax ir-rapporti dwar il-kontijiet tiegħu jew id-donazzjonijiet li rċieva għall-aħħar sentejn, jiġifieri kemm ilu kap Bernard Grech. Issa li Bernard Grech ikkonferma l-gidba tiegħu stess, ġab skuża bin-nies tal-partit tiegħu stess għax naqsu li jissottomettu fil-ħin il-kontijiet finanzjarji u r-rapport tad-donazzjonijiet. Dan ma sarx biss minħabba nuqqas ta' personell meħtieġ. Skont il-liġi l-partiti politiċi huma obbligati jippubblikaw żewġ rapporti separati, wieħed minnhom hu dwar min ikun tad-donazzjonijiet filwaqt li d-donazzjonijiet ta' ċertu ammonti jridu jkunu dikjarati mingħand min ġew. Fil-każ tal-kontijiet awditjati l-partiti jridu jagħtu rendikont tal-finanzi tagħhom tul is-sena li tkun għaddiet. Hekk kif ninsabu fit-tielet kwart tas-sena, ir-rapporti fiż-żewġ każi suppost kienu sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali u ppubblikati. Fil-każ tal-Partit Nazzjonalista dawn għadhom mhumiex hemm. Fil-fatt li llum qalet li skont tarif li għandha f'dan l-istadju lanqas ġew sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali. Dan ifisser ukoll li għalhekk pubblikament għad m'hemmx rendikont tal-ewwel sentejn sħaħ ta' tmexxija ta' Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, tant l-aħħar kontijiet ippubblikati huma tal-2020, is-sena li fiha f'Ottubru Bernard Grech inħatar kap.